Il-ħadd filgħodu kien ippubblikat stħarriġ ieħor kif aktar gazzetti qed jippubblikaw is-surveys spissi b'metodoloġiji u f'perjodi differenti. Konsistenti l-ħin kollu f'kull stħarriġ hija l-fiduċja fil-Prim Ministru Robert Abela, li ma' fiduċja mhux biss hija bil-bosta aktar minn dik tal-kap tal-Oppożizzjoni, iżda qed tibqa' b'saħħitha jew saħansitra tissaħħaħ aktar. Hekk qal l-istħarriġ ta' Times of Malta li dikjara li l-Prim Ministru qed jagħmel dawk li sejjaħ inroads ma' dawk li fl-aħħar elezzjoni ġenerali ma vvutawx. L-istħarriġ ta' Times of Malta jgħid ukoll li jekk issir elezzjoni għada, il-Partit Laburista jirbaħ b'5%. Ġimgħa qabel, stħarriġ ta' Dr. Vincent Marmara pubblikat fit-Torċa b'sample ta' kważi doppju ta' dak li kellha Times of Malta qal li kieku kellha ssir elezzjoni jirbaħ il-Partit Laburista b'vantaġġ ta' 8%. F'dan il-każ ukoll id-differenza bejn il-mexxejja kienet kbira, bid-distag bejn Abela u Grech ikun ta' aktar minn 18%.